It-tnejn filgħodu sar l-aċċess brabta mal-mewt ta' Stephen Manjon. Fid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei l-aċċess tmexxa mill-Maġistrat Joe Mifsud li kien akkumpanjat minn diversi esperti, inkluż tabib forensiku, espert tat-teknoloġija tal-informatika, żewġ patoloġisti u perit. L-aċċess li dam għaddej madwar siegħa huwa parti mill-inkjesta maġisterjali brabta mal-mewt ta' Manjon. Kru ta' TVM News seta' josserva li matulu l-operat tad-Dipartiment tal-Emerġenza baqa' miexi ħarir. Sorsi qrib l-investigazzjoni żvelaw ma' TVM News li fl-aħħar sigħat ta' ħajtu Stephen Manjon kien fil-kumpanija ta' infermier ħabib tiegħu. Kienu li saq lil Manjon l-ewwel lejn iċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana u mbagħad lejn l-emerġenza f'Mater Dei. L-istess sorsi qalulna li ffilmati mill-kameras tas-sigurtà Manjon jidher li dan ftit aktar minn nofsija ċ-ċentru tas-saħħa qabel ma ttieħed l-emerġenza. F'Mater Dei l-istess sorsi żiedu jgħidulna li Manjon irreġistra u f'anqas minn 20 minuta sarlu triage. Il-proċedura li permezz tagħha l-infermiera jiddeterminaw l-prijorità tal-pazjenti u li f'dik il-lejla kellmuh żewġ infermiera. L-ewwel waħda kellmitu madwar 25 minuta mit-triage u f'aktar filmati tas-sigurtà u għaw jistenna Manjon jidher iqum bil-wieqfa, jagħmel telefonata u jieħu żewġ pilloli. Sakemm għall-ħabta tal-10 ta' flaxija, raġel li kien ħdejh raħ mhux f'siktu. Ingħata l-għajnuna minn diversi infermiera u ttieħed minn fuq il-post bi stretcher. Intant il-konklużjonijiet tal-inkjesta indipendenti maħtura mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela mistennija jkunu lesti sa mhux aktar tard mill-aħħar ta' Settembru.